Beda jinstem għal-kast tal-Owaj għal-Jelda Sirjan ta' 48 sena li qed jiġi mfittex mill-awtoritajiet Ungeriżi fuq akkużi ta' traffika ruman. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, il-qorti ddikjarat li l-akkużi li qed jiġi akkużat fuqhom jaqgħu taħt il-liġi ta' estradizzjoni. Id-difiża qajmet il-punt li l-imputat diġà faċċja akkużi simili u weħel 3 snin ħabs fl-Awstrija. Għaljel daġi arrestat nar it-tnejn f'Malta war li l-Pulizija rċeviet mandat tar-rest Ewropew mill-Ungerija fuq traffika ruman kif ukoll li ffaċilita permessi ta' dħul f'pajjiżi u residenza illegali, reati li allegatament wettaq bin l-2016 u l-2018. Il-każ ġie deferit għal-ġimgħa d-dieħla bl-akkużat baqa' jinżamm arrestat. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Omar Zammit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.